Il-programm Malti ta' ċittadinanza b'investiment reġa' feċ fl-ewwel post f'rapport imħejji mill-kumpanija Henley & Partners. Dan ifisser li għat-tieni sena konsekuttiva pajjiżna ġie l-ewwel fi studju mħejji mill-kumpanija li kienet ikkummissjonata biex timplementa l-istess programm. L-istħarriġ sar fost 7 pajjiżi oħra li joffru programm simili. Ir-rapport jgħid li għas-sigurtà finanzjarja Malta hija l-ideali. Il-programm Malti ġab 73 minn 100 punt il-fuq minn Ċipru fost oħrajn. Ir-rapport ifisser kif ir-reputazzjoni eċċellenti ta' pajjiżna, il-klima eċċellenti, ir-rata baxxa ta' kriminalità u fuq kollox il-poplu tħuli joffru kwalità ta' ħajja mill-aqwa u li kienu kwalitajiet li waslu għal dan ir-riżultat għal pajjiżna. Fatturi oħra pożittivi li semmew kienu dritt tal-ivvjaġġar bla viża lejn 168 pajjiż u dritt ta' rilokazzjoni lejn il-pajjiżi kollha Ewropej. Ir-rapport jagħti gradi wkoll għal programmi residenzjali globali fejn pajjiżna kien ikklassifikat fir-raba' post. F'dan il-każ il-benefiċjarji ma jsirux ċittadini imma jkunu jeħtieġu status ta' residenza. Is-sena li għaddiet daħlet kważi 120 miljun euro mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Intant Malta mistennija ddaħħal ma' 80 miljun euro oħra din is-sena taħt l-istess programm. Dan il-programm kien sab oppożizzjoni kbira tal-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, iżda llum huwa l-uniku programm approvat mill-Kummissjoni Ewropea.